Minn mindu fit-13 ta' Settembru daħlet fis-seħħ, il-liġi tal-whistleblower sarfet fatt ta' investigazzjonijiet fosthom ta' tbabiż fil-meters tal-Enemalta. Imma x'inhu whistleblowing? Whistleblowing hija dik is-sitwazzjoni fejn hemm ambjent speċjalment ta' xogħol, fejn hemm relazzjoni bejn impjegat u min iħaddem. Either party xi ħadd minnhom qed jara xi ħaġa ħażina, jura fil-passat jew qed jara llum ġraw xi affarijiet qed jiġu affarijiet iżjena. Dak li jkun għandu l-fakultà permezz ta' din il-liġi li flok idawwar wiċċu u isu ma ġara xejn jirrapporta fiċ-channels propja kif tistabbilixxi l-liġi fejn jgħid eżatt x'ġara u ma ġarax. Din il-liġi tapplika kemm jekk wieħed ikun involut kif ukoll jekk le. Ġib bniedem għandna qed jagħmel rapport fuq ħażen u hemmhekk nimxu, hemmhekk iva nimxu. Imma jekk ikun hemm tikka involviment min naħa tiegħu għall-interess tiegħu nibagħtu ħant l-avukat tiegħu u jmexxieħu. Din il-liġi tista' tiġi abbużata? Kull min jiġi responsabbli hu li dak li qed jgħid qed jgħidu in good faith u mhux għal xi gwadan jew biex jagħmel xi vendetta lejn xi ħadd. Għax inkella jitlef il-protezzjoni kollha u l-liġi ddur kontrih. Il-ħsieb u li wara s-sajf din il-liġi tiġi analizzata biex isir proċess ta' titjib li fih isiru simplifikazzjonijiet u emendi meħtieġa. Però jekk il-qoddim forsi jiġi kontemplat li di tiġi miftuħa public at large, jista' jagħti l-każ li jkun hemm ħafna każijiet oħra li isservi ta' ġid biex kif qed ngħidu fejn hemm ċertu ħażinet li jislu għaddej bħalissa, naturalment hemm il-mezzi biex tieqafu. U jekk ma rridx li jismi jkun magħruf? Aħna bil-qalb kollha nilqawhom hawnhekk, aħna niggarantulhom li dak li qed jgħidu magħna u jibqa' konfidenzjali, anke jekk il-każ jaqaf hemm, jistgħu jserħu rashom li kull submission li jagħmlu bil-miktub daw isimhom ħajibqa' dejjem kopert. Anki jekk l-investigazzjoni toħroġ minn fejn batniha aħna u tmur iktar il fuq, jew l-pulizija jew x'imkien ieħor. Il-liġi dik tiggarantija ċara u tonda. Biex wieħed jikseb iżjed informazzjoni dwar din il-liġi jista' jagħmel kuntatt mal-Whistleblowing Unit fuq whistleblower.helpmail@gov.mt jew fuq in-numru 2201 3105.